Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum Ġesu jgħidilna illi tajjeb napprezzaw lil xulxin u nfaħru lil xulxin, imma niftakru li l-aqwa apprezzament huwa dak ta' Alla u l-aqwa tifħir huwa dak ta' Alla. Għax dak ta' bejnietna jispiċċa ma' din id-dinja. Dak ta' Alla jibqa' l dejjem u jkollu Alla fuq ix jippremjana. Nitolbu l-maħfra t'Alla bitħejjija xierqa għal din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, brakbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indima tagħna billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu f'emejjel tajba. U biex bħal b'safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħalli bekk nitħejjew sewwa għal festi tal-Għid. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: Mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li int tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li nawrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-arti imuħ u offrewlu sagrifiċċji u qalu: Dawn huma l-Alla tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej jissokta jgħid lil Mosè: Jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras ibsa. Ħallini waħdi issa ħalli nixel il-kollha tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: Għaliex mulej tixel il-kollha tiegħek għall-poplu tiegħek li int pila kbira u bit qawwija ħriġt mill-art tal-Eġittu. L-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani: Araw x'den jagħmlilhom,
ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jeqridhom minn wiċċ l-ard. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura l-ħsala li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li jint ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jien wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt tal-dejjem. U l-mulej nidem il-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek flimkien. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qimu ġbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' ġbija ta' gendus jikol il-ħaxix. Flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Unsew l-Alla li salvhom li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża' fil-baħar tal-qasab. Flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè l-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Ġesu qal lil Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minna. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dan kien mużbieħ jixal u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani il-missier biex intemmhom, jiġifieri daw l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda lija, u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jien ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jien lilkom nafkom, naf li l-imħabba t'Alla ma timsabx fikom. Jiena ġejt fisem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè li fih qedtu t-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb, imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
L-apprezzament u l-komplimenti huma xi ħaġa tajba għax joħorġu mill-virtù tal-karità, il-virtù tal-imħabba. Jekk jiena inħobb il xi ħadd, napprezza dak li jagħmel, speċjalment dak li jagħmel għalija. U biex nurih rispett, nagħmillu kumpliment. Ħanieħdu eżempju. Xi ħadd sajjar id-dar u prepara l-ikel. Ġeneralment jiġri illi min isajjar idum iktar jipprepara milli min jiekol. Idum jipprepara satej u mbagħad f'affarijiet ta' nofsija jew inqas nieklu. Hija ħaġa tajba li turih li apprezzajt kemm uża mill-ħin tiegħu biex jipprepara l-ikel u tagħmillu kumpliment tgħidlu ġie tajjeb, ħadna gost nieklu. Il-ħażinu meta l-apprezzament u l-kumplimenti ta' ħaddieħor tagħmilhom l-iskop ta' ħajtek. U kull ma tagħmel f'ħajtek tagħmlu biex ħaddieħor jgħidlek proset, biex ħaddieħor jgħidlek tajjeb, biex ħaddieħor jgħidlek bravu, biex ħaddieħor jgħidlek imnalla kontent. U dejjem il-mira tiegħek hu illi ħaddieħor jinduna bli qed tagħmel u jfaħrek. Il-Vanġelu juża l-kelma glorja, ifaħrek, glorja. Ara x'qallhom Ġesu lill-Fariżej, għax il-Fariżej kienu minn dawn illi kull ma jagħmluh għal wiċċ in-nies. Forsi mhix kollha, imma l-biċċa l-kbira minnhom. U kull ma jagħmlu jippretendu li n-nies tinduna u tfaħħarhom. Allura Ġesu jgħidilhom hekk: imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla. Bil-Ingliż hemm espressjoni ngħidu fishing for compliments. Tistat għal kumplimenti biex ħaddieħor ifaħrek. Kemm jiżbalja dak illi it-tifħir ta' din id-dinja mill-oħrajn, Ġesu Kristu jgħidlu l-glorja, intom tfittxu l-glorja mingħand xulxin u tillimitaw ruħkom għal xulxin. Kemm jiżbalja dak illi l-glorja ta' din id-dinja jagħmilha l-iskop ta' ħajtu. Għaliex mhux se jieħu xejn miegħu. L-iktar ħaġa importanti hi illi jiena nifhem illi t-tajjeb li nagħmel żgur hemm xi ħadd japprezzah, il-missier sejjaħlu Ġesu, Alla l-imbierek, dak sa japprezzah u sa jħallasni tiegħu. Għalhekk il-qaddisin ma kinux ifittxu it-tifħir il-glorja tan-nies tad-dinja. Għandna bħal eżempju il-qaddis Malti San George Preka li l-membri tal-mużew fil-proponiment għallhom biex jgħidu inħobbu id-disprezzi mhux inħobbu t-tifħir, inħobb meta xi ħadd imaqdarni għaliex naf illi hekk għamilt xi ħaġa tajba u qed imaqdarni, Alla żgur sa jaraf it-tajjeb li għamilt u sa jħallasni tiegħu. Għalhekk aħna fil-ħajja għandna nfittxu li nagħmlu t-tajjeb mhux biex ninoġbu min-nies ta' din id-dinja, għax dak l-apprezzament, it-tifħir u l-glorja ħafna drabi jispiċċa magħna. Imma aħna għandna nfittxu li nagħmlu t-tajjeb u ħafna tajjeb biex ninoġbu minn Alla li sa jħallasna tiegħu wara din il-ħajja. Nitolbu lill-Alla missierna biex iqiegħed il-liġi tiegħu fina u jiktibha f'qalbna
ħalli jkunu Alla tagħna u aħna l-poplu tiegħu. Ngħidu birek il-poplu tiegħek mulej. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għar-reliġjużi kontemplattivi, sorijiet u patrijiet, biex joffru ħajjithom u jidħlu quddiem Alla għal ħutom il-bnedmin nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk il-bnedmin li warbu lilek Alla ħaju veru u ħolqu idoli oħra biex jerġgħu lura lejk nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għal min jagħti xhieda siekta tal-imħabba ta' Kristu billi ġorb fidi qawwija is-salib tal-mart u d-batija biex ikollu il-faraġġ tiegħek. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għalina billi nsiru mitħla tal-kotba mqazza u fihom insibu lil Kristu id-dawl tal-ħajja u tal-imġiba tagħna nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Aħfer mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek għax aħna rridu nfittxu lilek u l-qawwa tiegħek li ssalvana bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Intritna nirringrazzjawk billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna il-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu niġbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja bla ta' anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-semawit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-semawit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna ħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fid-ġrib, iżda ħlisna mid-demm. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-siliem nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Minnek il-missiru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-dilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninfered minn. Dan hu l-ħaruf Talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu it-qarbina li għamilna mulej issaffina u teħlisna minn kull dnub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim, huma doni li ġejjin mingħand il-mulej, għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. Din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali. Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus. U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ
is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħossib it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u wkoll ngħin il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma hemm ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biss is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul. Is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta żdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li tolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkostanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li l-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma u l-intijom għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu ħafrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha u għajn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Fl-ewwel misteru tad-dawl nikkonsidraw li l-Sidna Ġesu Kristu jitgħammed fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina. U la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlop għalina mit-tinbin, issew fis-sigħat tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma uri l-inti jomna għalik ismat talb tagħna, Ġesu li tbilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl nimmeditaw lil Sidna Ġesu Kristu
meta wera minu fit-tiġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġisalt natek u li trid int kif fis-sema jgħidla fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalejna rtu jkun ibnek bħan. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, Sidna Ġesu Kristu iħabbar is-saltna talla u jsejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġisalt natek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma talb tagħna Ġesu li tbilet għalina li tkun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fir-raba misteru tad-dawl nikkonsidraw Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek u kulli trid kif fis-sema jikda fl-ard. خبزة كل يوم أعطينا اليوم أغفرنا ذنوبنا بحال نغفر المنوحة علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدنيا Slim آمين. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات Slim الموتانا għalik آمين. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santisma u inti jomna li kisma t-talbtana Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Bil-ħames misteru tad-dawn nikkonsidraw lil Sidna Ġesu Kristu iwaqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid kif fis-sema jikda fl-ard. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحة علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim آمين. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim آمين. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا Slim آمين. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلقلينا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو السوديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santisma urina li inti jomna għalik isma t-talbtana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek aħfrinna d-nubietna ħlisna mill-infern
u l-ġenna l-erbieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqgħu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina pija u ħelwa u Verġini Marija. Għal-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smewwied jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna n-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok kniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Birom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek titluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.